Lodwa tajba, illum l-4-29 ta' Settembru nilqakom għal-qudiesa ta' kuljum li minn din il-ġimgħa bdiet tixxandar fuq TVM bejn id-9:30 u l-10 ta' filgħodu. Jiċċelebra din il-qudiesa l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum il-Knisja tfakkar l-Arkanġli Mqazza Mikiel, Gabriel u Rafel. Fil-qudiesa tal-lum niftakru b'mod speċjali fl-anzjani tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qegħdin niċċelebraw illum il-festa tal-Arkanġli Mqazza Mikiel, Gabriel u Rafel. Din il-qudiesa qed nitolbu wkoll mod speċjali għall-anzjani. Jum oħra huwa jum l-anzjani u bitħejjija aħna qegħdin nitolbu f'din il-qudiesa l-bżonnijiet tagħhom. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulli Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulli Iben waħdini Ġesu Kristu, mulli Alla ħaruf tal-la bin il-Missier. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti tqassam bordni tal-aġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin. Fiħnina tiegħek katina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem jaqduk ferħana. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Qamet gwerra fis-sema. Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu ma' dragun. U id-dragun mal-anġli tiegħu tqabdu. Iżda ma kellhomx il-ħila jelbu u ma nstabx iżjed posta lihom fis-sema. U ġie mwarrab id-dragun il-kbir, is-serb tal-qedem, li msejjaħ id-demonju u x-xitan, il-qarriq tad-dinja kollha. Ġie mwarrab għal fuq l-art u miegħu twadbu l-anġli tiegħu. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu, għax twaddab il-barra dak li jixli il-ħutna li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa tad-demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma żow ħajjithom hekk li ħadu saħansitra l-mowt. Għalhekk ifirħu smowiet u intom li tagħmru fihom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali.
Qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Flimkien, qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Inrodlok ħajr mulej qalbi kollha. Qudiem l-anġli irrid nannilek. Ninxteħed qudiem it-tempju imqaddes tiegħek. Flimkien, qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Inrod ħajr lill-ismek għat-tieba tiegħek u għall-fedeltà tiegħek. Fil-jum li fih sejjaħtlek smajtni, kattartli il-qawwa f'ruħi. Flimkien, qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Jifaħruk mulej islaten kollha tal-art, għax semgħu kliem fommok, u jannu l-imġiba tal-mulej, għax kbiru seb il-mulej. Flimkien, qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Birku il-mulej eżerġti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien meta ġesura lil Natana risaq lejh qal hawnhu Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem ma hemm ebda għerq fih. Natanja saqsih, Rabbi, kif sirt tafni? U Ġesu wieġbu, rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kellmek Filippu. Rabbi, qallu Natanel, int li ben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu, qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin, qatt tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu, fis-sewwa ngħidilkom, qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u tilgħin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma anġlu ġejja mill-kelma Griega angelos li tfisser messaġġier. Fl-Iskrittura l-anġli huma il-messaġġiera ta' Alla u t-tlieta li jissemmew b'isimhom li aħna nsejħu arkanġli huma propju dawk li qed nagħmlu l-festa tagħhom illum, Mikiel, Gabriel u Rafel. F'isimhom stess, fit-tifsira ta' isimhom, hemm miġbura l-missjoni li Alla tom. Mikiel, x'ifisser Mikiel? Ifisser minnu bħal Alla. Mikiel narawh fil-ktieb ta' Danjel u fil-ktieb ta' l-Apokalissi li għadna kif smajna illum. Mikiel jirrappreżenta din il-forza kontra ix-xitan, kontra l-qawwa tal-ħażen. Mikiel huwa l-arkanġlu li jipproteġi lil dawk li jħobbu lil Alla, li jipproteġi lil poplu ta' Alla. Aħna fil-fatt ngħidu talba lil San Mikiel kull darba wara ir-reċita tar-Rożarju hawnhekk. U tajjeb li nieqfu propju fuq it-tifsira ta' ismu minnu bħal Alla. Fakkarna li ħadd mu bħal Alla, ħadd ma jista' jieħu post Alla, ebda idolu. U Alla huwa dak li lilna imexxina fil-ħajja tagħna anki jekk it-triqat tiegħu mhux dejjem huma t-triqat tagħna, il-ħsibijiet tiegħu mhux dejjem huma l-ħsibijiet tagħna.
Imma Alla tagħna li nemmnu fih u Alla qrib tagħna li permezz ta' Ġesu urina propju kemm iħobbna u kemm huwa qrib tagħna. Gabriel ismu ifisser Alla huwa l-qawwa tiegħi. U Gabriel narawh mod speċjali fit-tħabbira li jagħmel lil Zakkarija u lil Marija. Lil Zakkarija li kien se jitwiled Ġwan il-Battista u lil Marija li se jitwiled Ġesu. U fid-darbtejn Gabriel hekk jgħid tibżax Zakkarija, tibżax Marija. U jgħidilhom biex ma jibżawx il għaliex Alla huwa l-qawwa tagħhom. Fil-fatt li Marija jgħidilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. Kemm importanti niftakru dan. Alla huwa l-qawwa tagħna. U speċjalment niftakru dan fil-momenti meta ninħakkmu mill-biża', fil-momenti ta' dlam, meta ma nistgħux naraw xaq ta' dawl, fil-momenti meta isna naraw diversi affarijiet jaqgħu fil-ħajja tagħna u nħossu dak it-toqol f'qalbna li niftakru Alla huwa l-qawwa tagħna biex imexxina l-quddiem, biex ma jħallinix nintrikbu mill-qtieħ ta' qalb. Rafel ismu jfisser Alla li jfejjaq. Ir-Rafel narawh fil-ktieb ta' Tobit meta hu jakkumpanja lil Tobija imbagħad ifejjaq ukoll il-missieru. U aħna għandna bżonn dan il-fejqan, niftakru li Alla huwa dak li jfejjaqna, speċjalment il-fejqan minn ġewwa. Il-fejqan fir-ruħ tagħna għax aħna lkoll midinbin, u l-fejqan li jagħtina f'ħajjitna l-paċi u l-ferħ ta' Alla. U għalhekk tajjeb li llum f'din il-quddiesa nitolbu lil dawn it-tlet arkanġli, Mikiel, Gabriel u Rafel, biex lilna wkoll iwasslulna dan il-messaġġ li waslu fl-Iskrittura li tant huwa importanti għal ħajja tagħna. Biex aħna niftakru l-ewwel nett li ħatmu bħal Alla tagħna li huwa qrib tagħna li jħobbna, li Alla huwa l-qawwa tagħna illi jgħinna speċjalment fid-diffikultajiet tal-ħajja biex nimxu l-qudiem, u li Alla huwa dak li jfejjaqna li jagħtina s-saħħa li għandna bżonn, speċjalment is-saħħa minn ġewwa, s-saħħa fir-ruħ tagħna. Nitolbu biex dawn it-tlet arkanġli jakkumpanjawna fil-ħajja tagħna u biex niftakru li dejjem jagħtuna dan il-messaġġ sabiħ huma li huma il-messaġġiera speċjali ta' Alla. Speċjalment illum meta niftakru fl-anzjani, niftakru u nitolbu għall-anzjani biex huma jkollhom il-protezzjoni ta' dawn it-tlet arkanġli u għalhekk fil-ħajja tagħhom ikollhom dik l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu biex dejjem jimxu l-qudiem b'ħafna paċi fil-qalb u b'ħafna serenità. Niresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna jkollna il-protezzjoni tal-arkanġli tiegħek Mikiel, Gabriel u Rafel f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani biex jistgħu jgħixu iż-żmien ta' anzjanità tagħhom
b'ħafna paċi u serenità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mod speċjali għal dawk l-anzjani li huma waħedhom jew dawk li huma morda u għaddejjin minn tbatija kbira biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk l-anzjani li huma residenti fid-djar tal-anzjani. Għalihom, għal dawk li jaħdmu f'dawn id-djar u li jmexxuhom, nitolbu biex dawn id-djar ikunu ambjent sabiħ fejn jistgħu jgħixu bħala anzjani bid-dinjità u bl-imħabba sħiħa li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jinsabu fi sptarijiet kemm Malta kif ukoll għal kura barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll illum għall-istudenti u l-allima, xi wħud bdew illum, oħrajn bdew ġranet li għaddew, nitolbu biex inti tgħinhom ħalli jkollhom sena skolastika taħt il-ħarsien tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa il-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. Fiċċju kontana nitolbuk mulej biex l-anġli jwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofrulek. Intilqgħu bis-sliem u għamel ikun ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom mulej. Nidżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħili ngħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom int titaxxaq u ġieħ moti lilek għal kobor is-sebħ tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna naslu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Amen. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha waqt li aħna b'wiċċna flat nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam.
ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħall-kanċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru il-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennuk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bl-umiltà kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna b'dan il-ħobbs tas-sema li tmajtna. Ħalli bih nintlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bla għeda tal-anġli tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum fuq TVM. Grazzi tal-innaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb u nħeġġiġkom tkomplu segwu online it-talba tar-Rożarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nofru dan ir-Rożarju għal bżonnijiet tal-anzjani, speċjalment dawk l-anzjani li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli u minn ħafna tbatija. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u qafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija n-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib ifdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu
Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Malla, itlob għalina, Imqazza 17 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, blateba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imnektin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Arkanġli Mikil Gabriel u Rafael, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, katina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.